Il-Kummissjoni Ewropea neħħiet lil Malta mill-proċedura ta' deficit eċċessiv sena qabel iż-żmien wara li l-Gvern Malti irnexxielu inaqqas il-livell ta' deficit ferm aktar mill-imbassar fi stqarrija l-Gvern Malti laqgħa din ir-rakkomandazzjoni eżatt wara. L-aħbar tal-erba' kien diġà antiċipa fl-aħħar ta' April li għadda il-Ministru responsabbli Clyde Caruana dan meta kien qed jippreżenta r-riżultati finanzjarji għas-sena l-oħra u ħareġ li Malta naqset ir-rata d-deficit għal 2.2% ferm aħjar mid-bassir u mit-threshold Ewropew ta' 3%. Dan anke jekk f'Jannar tas-sena l-oħra l-Unjoni Ewropea kienet qalet li Malta kienet mistennija tilħaq il-miri fiskali is-sena d-dieħla minkejja dan laqgħa finanzjarju tal-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela Malta irnexxiela tasal sena qabel. Sansitra rapport ta' sit awtorevoli Politico intqal li Malta l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea li se tkun qed titneħħa minn din il-proċedura Ewropea. Intqal ukoll kif din ikisba importanti fid-dawl tal-isfidi ekonomiċi li tiffaċċja l-Ewropa. Id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea issa trid tiġi ikkonfermata mill-Kunsill tal-Ministri tal-Ekonomija u l-Affarijiet Finanzjarji l-Ecofin fil-laqgħa li jmiss f'Lulju li ġej, għalkemm din id-deċiżjoni ibiss formalità. Ir-rata tad-deficit f'pajjiżna żdiedet sew waqt il-pandemija meta l-Gvern iddeċieda li jsalva eluf ta' impjiegi u negozji li kellhom jingħalqu bil-fors u permezz tal-Covid Wage Supplement sansitra ħallas il-pagi tal-ħaddiem affettwati. Minn dakinhar ir-rata d-deficit baqgħet tonqos anke jekk il-Gvern kompla jilqa' għall-isfidi internazzjonali, inkluż billi żamm il-prezzijiet ta' enerġija u l-fjuwil stabbli billi ma lewx ċenteżmu għall-familji u n-negozji bil-maqlub tal-pajjiżi l-oħrajn. Fl-istqarrija tiegħu il-Gvern qal li d-deficit ta' Malta u ta' 2.2% tal-ġid nazzjonali inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 3.1% minkejja miżuri qawwija bħat tax cut, iż-żidiet fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali. Il-Kummissjoni Ewropea wkoll ikkonfermat li l-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna se jkomplu jitjiebu fis-sin li ġejjin. Sattant fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li Gvern Laburista jibqa' il-garanzija għal aktar tqassim tal-ġid ma' kulħadd permezz ta' għada fiskali b'saħħitha li issa ġiet iċċertifikata formalment mill-Kummissjoni Ewropea. Qal li din id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea iċ-ċertifikat ta' fiduċja fil-politika nazzjonali u kif ukoll is-saħħa ekonomika se tippermetti wkoll għall-implementazzjoni tal-manifest elettorali int Malta bilan li jkompli jitjieb il-livell ta' għixien taċ-ċittadini.